Dinja l-516 il-poddata fil-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata l-lum se nisimgħu minant Mana Tapu, Marilena, Flashcard u Hearts Beating in Time. U l-lum se niftu għabdik minant Carla Bella. Tal-kitarra ta' Carla Bella għana l-poddatora fil-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant numru 516 f'din is-sensiela u ssibu id-dettalji għal kollu li għandi mħejja fil-poddata tal-lum kif ukoll il-poddata oħra kollha illi għandna f'din is-sensiela permezz tal-website personali tiegħi li bħal dejjem sibuha permezz ta' ToniSant.com. Ħanaddu għal aktar materjal għax għandi poddata ippakjata materjal ġdid kollu għalikom illum u l-ġdida minant il-grupp Mana Tapu illi issa se joħorġu l-album debut tagħhom Tuatara jismu l-album fil-Fraben fil-Awra fil-25 ta' Mejju. Ħanisimgħu l-ewwel single nistgħu nsejħula illi ħerġa minn dan l-album din jisimha Mur imma Mur Mana Tapu. Moħi roti ejja jitħammuru għal spazju għal kulħadd bil-mod il-mod u timxi pass imxi fuq il-baħar imxi fuq il-nar u tersaq xlura tikber bizmin imxi fuq it-tlajja tella il-kmin. Let's go! Mur fejn trid imma mur mur meta trid imma mur mur kif trid imma mur ma min trid imma mur aġel aħja taġel mur sib min int ġebel ħajwad bulek ejja ibni ċint il-ħin jispiċċa il-ruħ immuġġo fi
the number one. Alors bouge, bouge dans la vie, bouge le mépris, bouge de ta main d'aérer l'esprit, bouge ton envie, prêt à voyager, libère-toi de tous tes soucis, prévois tout pour t'organiser, pense à tout pour ne rien oublier, décider, calme avant tout, enfant pour chaque jour venir chanter, coûte que coûte, on te balance tout, temps en temps, des jolies mélodies, celles qui te permettent de vivre, celles qui te permettent de vibrer, de vibrer, de vibrer. Let's go! Mour sentri de m'amour, mour metatri de m'amour, mour kiftri de m'amour, mour mamintri de m'amour. Mamur mekmana minant il-Manatapu. U permezz ta' dak il-website li semmejtilkom l-ewwel hemm mod mill-aktar faċli li tagħmlu kuntatt miegħi nħu biex dejjem nisominantkom semmija u segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati, anke mod partikolari minant mużiċisti jew kantanti jew nies involuti direttament fix-xena tal-mużika li jibdu l-attenzjoni għal xi ħaġa oħra li forsi nista' nkun inkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Llum għandna xi tnejn jew tlieta minn dawn. Imma ħalli ngħaddu għas-silta li miss il-kantanta Marilena Gauci bis-silta tagħha Higher. Control us, do not compare to the love in your soul.
Dejjem li nsemmilkom li apparti dik il-website jiġifieri ToniSant.com immodi oħra kif tagħmlu kuntatt miegħi, jiena nibġer dejjem nisma' minn għandkom anke jekk tikkuntattjawni mhux bil-mod preferiti jiġifieri permezz ta' ToniSant.com, imma permezz ta' modi oħra li huma possibilment fost il-favoriti tagħkom, fosthom għal dawn nista' nimmaġina li hemm il-Facebook, it-Twitter, l-Instagram, jew anke l-YouTube minn fejn din il-poddata toħroġ edizzjoni video għalija kull ġimgħa jew tal-anqas kull meta nippreżentaħilkom. Dirk Farrugia smajna minn għandu drabi oħra f'din is-sensiela ta' poddati, mod partikolari diversi snin ilu mal-grupp The Doors. Issa jirritorna fi xena permezz ta' mużika dance din id-darba. Minn Dirk Farrugia jew aħjar Flashcard li sam li qiegħed juża issa nisimgħu S2018. S2018 mek mela minant Flashcard.
U hekk tajjeb li nsemmilkom l-M3P, il-Multi Music Memory Project mingħand il-Multimedia Memory Preservation li sibuh fuq m3p.com.mt. Hemmhekk huwa fej niftakar pereżempju li flashcard Dirk Farrugia huwa assoċjat mal-grupp The Doors, jew inkella illi din is-silta li sanħalqu biha issa ġejja minn ċaħat illi oriġinarjament niftakru anke bħala drummer tal-grupp Stolen Creep. Qed nirreferi għal Rebecca Teuma jew aħjar Umati kif qed tirreferi għalija nfisha issa. L-isem propja li qed tuża għall-proġett b'album ta' 9 tracks li għadu kemm ħareġ ftit tal-ġranetilu issa li l-aħħar ta' April tal-2018, l-album jismu Songs for Boys. Il-proġett jismu Hearts Beating in Time, is-silta li se nisimgħu minnu jisimha V2. Is-silta V2 ta' Hearts Beating in Time bil-produzzjoni wkoll ta' Jasmine Kwimizaki semmek minn dak l-album li semmejtilkom Songs for Boys li fih id-disa siltiet li sbhom jew permezz ta' SoundCloud jew permezz tal-Bandcamp. Aħna ġejna f'tmiem tal-poddata tagħhom ukoll fis-sensiela ta' mużika moti ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sekin ġurnal ta' darbohra nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com u minn qalbi nawguralkom is-saħħa.